Il-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel l-MUMN ħabbret il-wima industrijali mad-Dipartiment tas-Saħħa dan wara li l-ftehim li ntlaħaq dwar ir-roster tal-infermieri fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex ma kienx onorat. Waqt konferenza tal-aħbarijiet quddiem l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, is-Segretarju Ġenerali tal-MUMN Colin Gallia qal li l-Union u Vitals kienu laħqu ftehim dwar ir-roster. Dan il-ftehim li kellu jidħol fis-seħħ it-tnejn iżda dan ma sarx wara li minn informazzjoni li kisbet il-Union il-management tal-isptar irċieva telefonata mill-Ministeru tas-Saħħa. Aħna ovvjament f'dal-istadju qed neskludu xejn, qed nagħtu ċansa nhar it-tnejn 5 ta' Frar biex nagħtaw risposta jekk dan il-ftehim li ftehimna. Jekk naraw li dan il-ftehim se jiġi onorat, ovvjament se nieħdu passi ulterjuri biex niddefendu l-interessi tal-membri tagħna. Il-Union taċ ċans sa nhar it-tnejn 5 ta' Frar sabiex tingħata informazzjoni jekk il-ftehim hux se jkun onorat jew le. Fin-nuqqas ta' dan l-MUMN se tibda b'sensiela ta' direttivi industrijali bl-ewwel post tax-xogħol ikun it-teatru tal-operazzjonijiet.